Il-Knisja għandha tirrevedi regoli tagħha u tagħti l-għażla lil qassisin Kattoliċi biex jiżżewġu. Għal dan l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna f'intervista ma' Times of Malta li fiha sostna kif wasal iż-żmien li dan jiġi diskuss serjament u jittieħdu deċiżjonijiet tanġibbli. Huwa żied li diġà tkellem dwar is-suġġett fil-Vatikan iżda jirrikonoxxi li mhijiex fil-mertu tiegħu li jieħu deċiżjoni. Mal-ġurnal lokali l-Arċisqof qal li din hija l-ewwel darba li qed jitkellem dwar is-suġġett fil-pubbliku u jaf li għal xi wħud kapaċi tidher il-kontra tan-norma reliġjuża. Iżda staqsa għaliex għandna nitilfu żagħżugħ li kapaċi jkun qassiss tajjeb għax ikun jixtieq jiżżewweġ. Hawnhekk żied li diġà tlifna qassisin tajbin għax għażlu li jiżżewġu minflok. Dibattiti dwar ir-regola tal-Knisja li ma tħallix qassisin jiżżewġu ilhom isiru deċenji, iżda l-awtoritajiet lokali tal-Knisja dejjem iddefendewha u nsistew li l-ħajja ta' qassis għandha tkun iddedikata esklusivament għall-Knisja u l-komunità. Iżda f'intervista fl-aħħar jiem li ġiet ippubblikata il-Ħadd, l-Arċisqof Scicluna minkejja li rikonoxxa li ċ-ċelibat xorta se jżomm postu fil-Knisja qal li l-esperjenza uritu kif il-qassisin għandhom jingħataw l-għażla li jiżżewġu. U spjega kif l-ewwel millenju tal-eżistenza tal-Knisja il-qassisin kienu jingħataw din l-għażla u hekk għandu jerġa' jsir għaliex fl-ewwel mijiet ta' snin wara l-mewt ta' Kristu il-qassisin kienu jitħallew jiżżewġu u jkollhom it-tfal. Kien fis-seklu 12 li l-Knisja daħlet fis-seħħ ir-regola b'mod definittiv li tisħaq li l-qassisin iridu jsegwu ċ-ċelibat. L-Arċisqof Scicluna kompla jispjega kif raġel jista' jħobb mara u fil-frattemp irid jażel bejna u bejn il-ħajja ta' qassis. U ċertu qassisin ma jkunux jistgħu jkampaw ma' dawn l-emozzjonijiet u għalhekk jispiċċaw f'relazzjonijiet sentimentali fil-moħħbi.